Il-Kamra tal-Kummerċ hija waħda mill-organizzazzjonijiet li ħadet sehem u ppreżentat il-proposti tagħha fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment mibdul. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Kurmi f'intervista ma' One News qal li dan il-programm se jgħin l-investiment f'pajjiżna. L-investiment sar iktar sinifikanti, iktar sostanzjali. Il-fatt li l-investiment se jiġi hived off ġo Sovereign Fund naħseb kienet fil-fatt rekomandazzjoni tagħna u naħseb tagħmel differenza wkoll minn kif oriġinarjament ġiet infassla l-iskema. David Kurmi laqab sodisfazzjon l-aħbar li l-fondi miġbura minn din l-iskema ma jitħaltux mal-fondi globali tal-Gvern. Istituzzjoni li tatbaj lill-Gvern li l-fondi li jinġabru minn din l-iskema m'għandux jitħallat m'għandhomx jitħalltu mal-fondi globali tal-Gvern imma għandhom jiġu separati, għandhom jiġu maniġġjati separatament biex wieħed ikun jaf mod l-aktar trasparenti ta' kif qed jintużaw dawn il-fondi. Żied jgħid li huwa ġust li fondi miġbura minn dan il-programm se jkunu investiti f'diversi oqsma bħal edukazzjoni, riċerka u s-saħħa. Naħseb il-fatt li qed jintużaw għall għanijiet ta' edukazzjoni, riċerka, għanijiet soċjali huwa ta' vantaġġ. Sa dan it-tant fi stqarrija l-ħadd, il-Gvern wera d-dispjaċir tiegħu għall-attitudni negattiva tal-Oppożizzjoni dwar dan il-programm li potenzjalment jista' jġib lejn pajjiżna investiment ta' madwar €1 biljun.